It-tfal li attendu skola sajf għandhom sfida biex matul ix-xhur tas-sajf jaqraw 5 kotba. L-isfida saret mill-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo fit-tnedija tal-kampanja Aqra Sajf li qed tiġi organizzata mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Il-kampanja se tolqot madwar 11,000 tifel u tifla li qed jattendu f'aktar minn 62 ċentru ta' skola sajf mifruxa madwar Malta u Għawdex. Jiena nħobb naqra l-kodba li jkunu avventurużi, jkunu naqra misterjużi u jġeluk taqra iktar. U x'tip ta' kodba tħobb taqra? Ta' Goldilocks. Nħobb naqra pal mysteries u adventure. L-iktar nħobb naqrom bl-Ingliż. Ir-riċerkaturi li t-tfal li jaqraw fis-sajf imorru aħjar fl-iskola u ma jitilfux il-ħiliet edukattivi li jkunu kisbu matul is-sena skolastika. Għaldastant, permezz tal-kampanja Aqra Sajf se jittellaw numru ta' attivitajiet biex it-tfal isiru jħobbu aktar il-qari, kif spjegalna Daniel Cini, uffiċjal tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Għalhekk bħala Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu għat-tieni sena konsekuttiva qegħdin innidu din il-kampanja Aqra fis-sajf. Ħankun qed nagħmlu żewġ programmi, wieħed ta' qari flimkien u ieħor ta' qari gwidat fejn l-istudenti u anke tutors ħajkunu qegħdin jaqraw lill-istudenti ta' skola sajf. Fost l-attivitajiet ta' Aqra Sajf se naraw personalitajiet lokali jingħataw l-irwol ta' ambaxxaturi tal-qari biex jaqraw flimkien ma' tfal ta' skola sajf. Wieħed minn dawn l-ambaxxaturi huwa l-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo li ħal okkażjoni biex jaqra ktieb lit-tfal tal-Iskola Primarja ta' San Ġwan u għatenna dwar l-importanza ta' din il-kampanja biex it-tfal isiru jħobbu dejjem aktar il-qari.